it-tislima tas-saċerdot. Issa s-saċerdot se jagħtina t-tislima tiegħu. Se juża kliem meħud mill-Kotba Mqazza. Pereżempju, dan l-istess kliem li l-Anġlu Gabriel qal lil Marija, il-mulej miegħek. Dan ifisser li s-saċerdot qed jagħmel talba għalina biex il-grazzja, il-preżenza u l-qawwa ta' Kristu ikunu magħna u fostna waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa. Min-naħa tagħna permezz tal-kliem u miegħek ukoll, aħna nitolbu biex is-saċerdot ikun mimli bl-istess preżenza sabiex inkunu l-koll ħaġa waħda fi Kristu. Is-saċerdot għandu għażla ta' 3 tislimiet differenti. Minn barra il-mulej magħkom, is-saċerdot jista' jilqana b'tislima oħra li nsibu fl-Ittra ta' San Pawl u li fiha nsejħu it-3 persuni ta' Trinità Qaddisa. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Is-saċerdot jista' jsellmilna wkoll b'dan il-kliem: Grazzja lilkom u slim mingħand Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. It-tweġiba tagħna tkun: Inbirek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu.